L-Auditor Ġenerali fil-rapport annuali id iddedika 13-il paġna fuq nuqqasijiet li jeżistu fil wayserv Serve, kumpanija li s-sita u l tagħha u għal gvern Fost nuqqasijiet li kienu elenkati fil-rapport tal-Auditur hemm kontrat ma' kumpanija privata li kellu jkun għal xhur biss b'valur ta' ftit aktar minn miljun euro, li iżda spiċċatela għal 29 miljun euro u dan minna jirman talbet l-approvazzjoni għal dawn, dawn il tibdiliet sostanzjali u Departiment tal-Finanzi maġiex għal ġornat dwar dawn t tibdiliet Il-rapport tal-Auditor Generali għajt li ħafna mil-proċeduri adottati ad mil-Wayserv għal-xiri ma kienu xirqa u ma kienu konformi ma' regoli u policies eżistenti bosta proġetti tal-Way Serv damu ħafna, tant li kienem bidliet sostanzjali fl-infi u fl ispejjeż Minħabba dawn in-nuqqasijiet u ħafna oħrajn, l-Auditur Ġenerali feta investigazzjonijiet fuq il-Way Serv. li l-Auditur nifsu għan kweta għatax investiga, jina fil-fat viċentement għan kidevt u dim l-Auditur biex nati iktar tarif dwar dan il-kas. Leo Brinkat għallil-Way Serv għandat mir li t-skura li l-interessi ta' minħalla 16 ġumħarsa li ma obbligu jidher li jinkiser b'mod sfaċċat għal diversi drabi. Il-deputat laburista għal li ministru Policino responsabli mill-Waste Serve għadu jwebbez rasu u jirrifjuda tal-bit tal-Partit Laburista għal odit independenti dwar l-operat tal-Waste mill-aspet tekniku. Fid-dawda dan kollu għadni tolbu u neżiġu il riżenja tal-Ministru Policino biex jirfa responsabilta politika għal dawn il u għanki tal-dirigenti u direttori tal-Waste